fl-aħħar snin l-investiment ta' apparat li għamlet id-dwana sarraf qabdiet rekord ta' droga u kontrabandu. Għat 3 snin li ġejjin din il-ħidma se tkompli tissaħħaħ permezz ta' aktar investimenti li ammontaw għal 8 miljun euro. Dan l-istazzjon tkellem mad-Direttur Ġenerali ta' Dwana, is-Sur Joseph Ketkuti, fejn spjegalna dwar l-istrateġija għas-snin li ġejjin ta' dan id-dipartiment li jaqbad stant kriminalità. Fost l-oħrajn ser jinġib scanner biex jeżamina iżjed kunsinji. L-istrateġija ġdida se tkun infukata billi se inkomplu saħħu l-istruttura, se inkomplu ninvestu f'apparat, per eżempju. Fil-ġimgħat li ġejjin, ftit ġranet oħra, se jasal luggage scanner van ġdid. Is-Sur Ketkuti qal ukoll illi l-apparat ta' scanning li ġie installat fil-Port Ħieles se jkun installat ukoll fil-Port il-Kbir. Se nkunu qed ninvestu wkoll fis-snin li ġejjin tul din l-istrateġija faċilità ġdida fil-Marsa fejn se jiġi replikat dak li sar il-Freeport. Il-faċilità li hemm il-Freeport ta' scanning ta' containers u trailers u vetturi se tiġi replikata fil-Port il-Kbir biex l-istess kontrolli li għandna fuq merkanzija li titrasborda minn Malta issa nagħmluha wkoll fuq il-merkanzija li qed tiġi importata f'Malta. Madana kollu fl-istrateġija l-ġdida se jkun hemm investiment akbar fit-taħriġ tar-riżors uman. U f'din l-istrateġija tagħmel enfasi fuq mhux għal Port Ħieles biss imma għad-dipartiment kollu fuq it-taħriġ kontinwu tan-nies. Għax l-ikbar investiment tonfoq kemm tonfoq fl-apparat, tonfoq kemm tonfoq faċilitajiet. L-ikbar investiment huwa fin-nies li jħadmu dak l-apparat. Id-Direttur ta' Dwana saħaq li l-informazzjoni li tidħol fis-sistemi ta' Dwana qed tiġi analizzata u mdawra f'intelligenza biex jibdew jinqabdu iżjed illegalitajiet. Nattakkaw direttament fejn għandna nattakkaw minflok nibqgħu bis-sistema l-antika fejn toħroġ tista' ta' dak li tista' taqbad, imma tmur direttament fejn hu r-riskju. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.